Il-Malta Labour Party jgħid li ma jaqbilx mal-politika ekonomika tal-Gvern Nazzjonalista. Madankollu qed iwiegħed li se jkun qed iżomm il-budget li ġie ppreżentat mill-Gvern jekk ikun fil-poter. Kemm fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara l-budget Joseph Muscat kif ukoll f'konferenza tal-aħbarijiet l-għada, il-Labour qal li se jkun qed iżomm il-budget tal-Gvern Nazzjonalista. Illum nistgħu wkoll nikkonfermaw wara li sarajna d-diskors tal-budget li fil-qafas ta' dan il-budget li aħna se ninżommu il-qafas tiegħu Gvern ġdid sorta se jkun jista' jimplementa il-pjan tiegħu dwar l-enerġija. U għalhekk se nkunu nistgħu nikkonfermaw, nistgħu nraħħsu il-kontijiet tad-dawl. Iżda mistoqsiju se jraħħas il-kontijiet tad-dawl fl-ewwel sena, Muscat qal li wieħed ikun biss qed jassumi jekk jaħseb hekk. L-ewwel qed tagħmel ċertu assumptions li nimmaġina li ngħatajt illi biex tagħmel. Min-naħa tiegħu Carmenu Vella mar oltre minn hekk u f'temp ta' nofsija fl-istess konferenza tal-aħbarijiet li indirizza l-għada tal-budget, l-ewwel qal li se jraħħas il-kontijiet tad-dawl fl-ewwel sena. Ġi fl-ewwel sena ħadkun qed traħħsu l-kontijiet tad-dawl jew le? Ukoll fl-ewwel sena. Iva ħanejdlek għalfejn. Imbagħad ftit wara qal li ma kienx jaf x'qal u li mhux se jkun qed iraħħashom fl-ewwel sena. Jien li qed li se ngħidu meta jkun il-waqt ngħidu kif, kemm u meta. Ma meċ l-ewwel sena. Ma nafx jgħidlek xek jew lej ġifieri mhux qed ngħid isma' l-ewwel sena, t-tieni sena, t-tielet sena. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Carmenu Vella qal li Gvern Laburista se jkun qed iżomm ukoll it-taxxi fuq il-fuels u s-sigaretti. Tal-fuel ta' sigaretti u ta' siment ħażommuhom jekk titilab. Kien f'dak il-punt li tliet kelliema tal-Labour ġew mistoqsija jekk la se jżommu l-budget kif inhu jaqblux mal-politika ekonomika tal-Partit Nazzjonalista. X'inhi tgħidu li taqblu wkoll mal-ekonomija tal-Gvern Nazzjonalista? Edward Cicluna iżda fi tliet ċirkostanzi differenti ta' x'jifhem minn fejn se jkun qed iġib il-flus biex iraħħas il-kontijiet tad-dawl. L-ispiża għas-saħħa, għall-edukazzjoni, għall-ambjent, għandek fejn timraħ il-punt huwa tal-loka tieħu minn hawn u tpoġġihom hawnhekk. Da inti il-priorità sakemm iżomm il-qafas u tista' tbiddel id-direzzjoni kemm trid f'kull ministeru li għandek. Kif spjegaw Carmenu Vella u Charles Manjon, Gvern Laburista se jkun qed imexxi l-ekonomija tal-pajjiż skont kif jimxu il-koki fil-kċejjen. Iġġib żewġ kokijiet, it-tnejn ittihom l-istess ingredjenti u tara minn minnhom se jtik l-istess sikla. Aħna nippreferu kieku l-ingredjenti nixtruhom aħna u nsajruhom aħna. Wieħed tagħmel intih ingredjenti l-istess ingredjent u jagħmellek froġel ieħor teħ l-istess ingredjenti u jagħmellek platt tajjeb. Matthew Bonnet għal Net News.